Spjegajtilek bl-Ingliż, ħalli tiġi eżatt bħal tal-istazzjon. U fil-fatt hemm number one. Fil-fatt, Alfred, ħafna nies jaħsbu li jridu jibdlu kollox f'ħajjithom biex jagħmlu l-progress. Mela jekk illum ma niċċaqlaqx, nikolli jiftilli, nixrob li jiftilli, meta jkolli aptit nixrob l-ilma meta l-ele, irrid nibdel kollox f'salt, inkella mhux se nirqaq. Però fil-verità ma taħdimx hekk. Irridu niffukaw fuq oġġett wieħed fil-ġimgħa pereżempju, jew oġġett wieħed kuljum. Mela ejja ngħidu illi ħanġib eżempju bik Alfred jekk ma jimpurtax, ejja ngħidu li inti ma tantx tixrob ilma. Tajt, illum ħanibda l-oġġett wieħed, illum ħanżid l-ilma. Tajjeb, mela dak diġà. Ejja ħaġa waħda hemm oħra, rajtu kemm joħroġ ġejt minn din is-slot prosit mill-ewwel. Jekk inti mqar tiffoka li din il-ġimgħa iż-żejt kemm tixrob ilma, diġà għamilt pass kbir il-qudiem. Imbagħad ngħidu l-ġimgħa d-dieħla ħaniftiem ma' George u ħammur nimxi l-belt pereżempju. U dik insomma. Tista' tmur il-lejla pereżempju? Tista' tmur il-lejla fimni għamel naqra samblok għax is-sħana diġà bdiet. Mhux wara s-sitta l-aħjar. Wara s-sitta ideali jgħidu. Issa, allura jekk intom żommejtuha għal dik il-ġimgħa, tajjeb, u mbagħad biżmien qisha tandrajtu għal ibqajtu tagħmluha, dik il-ħaġa waħda illi għamiltu l-ġimgħa d-dieħla ara fit-tul ta' żmien kemm ħadħalli differenza. Għaliex? Għax qed ngħidu jiena drajt l-ilma l-ewwel ġimgħa. It-tieni ġimgħa drajt nagħmel il-mixja. It-tielet ġimgħa ngħid pereżempju isma' ħanaqta għal mod tal-kelma dak il-vizzju illi għandi illi naqbad niekol pereżempju quddiem it-television ma naqafx. Ngħid pereżempju quddiem it-television ħa nagħmel regola illi ma nieħux miegħi ikel. Imma nieħu pereżempju ħdejja ilma, nieħu pereżempju xi ftit nuts ħalli noqgħod innaqar naqra l-ewsfruk ma naqar iċ-ċikkulata, nieħu pereżempju chewing gum ħalli qisu bin-nervi li jkolli nkun rid noqgħod nomod fiċ-chewing gum. Qisek allura qbad it-tielet drawwa. Issa immaġina Alfred kieku din il-ħaġa, kieku dik l-oġġett wieħed li qed tiffoka fuqu dik il-ġimgħa tibqa' ġa magħhom flimkien, ara fit-tul ta' żmien x'differenzi ħanamlu. Mela mhux vera illi inti trid tibdel kollox f'salt, anzi sabu li iktar ma tipprova taqleb id-dinja f'salt, iktar ħajkollok frakass. Għax int ħatejtina mhux imdorrija hekk, mhux qed inlaħħaq xi stress, ma nista' nagħmel xejn, xi dwejja bub, kemm kont komda qabel. Ma nerġgħu nispiċċaw back to square one. U dak huwa li jagħmlu ħafna nies meta jaraw il-progress tagħhom bħala dieta, jgħidulek jiena qiegħda bid-dieta. Ġifieri anke meta jgħidulek Alfred tajt, ġifieri di beħsiebha l-mod tal-kelma tagħmel sitt ġimgħat. Kollox preċis imbagħad teġa' tmur għall-ħajja l-antika, wara t-tix tat-tifla pereżempju, jew wara li għandha l-praċett jew wara l-griżma. Le, aħna du narawha bħala sistema. Illi meta inti bdejt tibdel oġġett, grazzi għal dawk il-bidliet flimkien fit-tul ta' żmien ħajħallulek ir-riżultati. Insew il-kelma dieta, iktar iffukaw fuq jiena kif nixtieq li nħossni, li nider u li naġixxi. Laħa nħossni sew, laħa nider sew u laqqas ħanaġixxi sew jekk jiena nipprova nibdel kollox f'salt. Dik importanti ħafna. Mela jiġifieri kollox bil-mod tibdel. Jekk ħad tiffuka fuq oġġett, ħad tkun ħafna inqas ta' stress il-ħaġa għax inti ma rridx tibdel kollox hemmi fil-fatara. A little progress each day adds up to big results. Tajjeb, jiġifieri jekk aħna nsemmu sempliċement plejer tal-futbol issa ġej il-World Cup Alfred. Da ma twelidx tifel jilab il-futbol mill-ewwel, min jgħidlek Pele jekk twielet jilab il-futbol. Ta' 17. Twielet jimxi l-ewwel. Mhux hekk. Final kontra l-Iżvezja, skorja 2 jew 3. Qed tara? Kellu 17. Ma naqalax l-istorja. Insomma, jiġifieri dan tgħallem imma l-ewwel jimxi. Debutta fis-semifinali kontra Franza, Sersbal. U mbagħad fil-finali kontra l-Iżvezja rebħu l-Brażil 3-1 u skorja 2 jew 3. Ajjeb. Pele x'għamel beda jimxi? Biżmien beda jiġġoggja. Idħol Google. Għamel Pele, id-debut ta' Pele fit-tazza tad-dinja u jgħidlek ħanara inix korrett. Prosit. Ċekkja l-memorja. Ċekkja l-memorja. Issa, iċċekkja wkoll dil-quote. Franza, Brażil, semifinal. U ħanejdlek tiċċekkja wkoll dil-quote. Battela final mal-Iżvezja u skorja 2. Mhux jekk. Le, ħallina l-memorja, issa l-quote. Issa naraw il-quote. Prosit. Għax inti għad, pass. Moħħi kien fuq Pele. Issa ħajġi fuq. Għadha tibra fajlaħħa. Mela, u dil-quote li kien ħajtlobna għad-direttur. Erġa' tiħil. Illi bażikament qed tgħidlek illi jisma' iddeċiedi. Let today be the day you give up or you've been
for who you can become. Naqsek, mela hawn nies Alfred, u din hija xi ħaġa ġifieri mad-dinja kollha ta' mhux Malta biss. Illi u le għax jiena dejjem naqa' u le taf kemm il-darba provajt qabel qatt ma rnexxieli, għajt jiena illum. Spiċċat dik il-persuna l-antika, millum il-qudiem b'dik il-bidla waħda kbira li ħankun qed nagħmel fil-ġimgħa, tajjeb mela bidla waħda għal-ġimgħa sħiħa. Permezz tagħha jiena ħanġi dik il-persuna ġdida. Jekk nistgħu naraw l-aħħar żewġ ritratti wkoll, jekk jogħġbu d-direttura x'pruvajt naqqadhom anka magħha. Mela, if you do what you have always done, you'll get what you have always gotten. Dak xi ġifieri. Mela dak ifisser Alfred, illi jekk aħna ħanibqgħu nagħmlu l-istess affarijiet li għamilna qabel, ma nistgħux nippretendu li r-riżultat ħajġi differenti. Dan min jgħidlek pereżempju provajt riċetta jien naf ħansemmi kejk, ħanaqbdu mal-kejk, u ġieni maħruq. Erġajt provajtu u reġa' ħaraqli. Isma', jekk inti ma biddilx kemm pereżempju dewwimtu fuq in-nar, jew ma biddilx it-temperatura, l-istess riżultat ħajkollok. Meta darb'oħra bdel it-temperatura jew bdel kemm iddewmu fil-forn. L-istess ħaġa fejn jidħol aħna jekk irridu nixxejpjaw, jekk irridu nirqaqu, jekk irridu nidru aħjar. Illi jekk int ħadibqa' tagħmel li kont qed tagħmel sena wara sena hemm min jgħidlek tlajt 5 kilos, nżilt 5 kilos, tlajt 5 kilos, nżilt 5 kilos. Inti ħadibqa' ġib l-istess riżultati jekk mhux għar, jekk l-affarijiet mhumiex se jinbidlu. Għax fil-fatt il-progress grazzi d-direttur hemmhekk ħajsir bħal pjanta semmejna l-Pele aħna, semmejna bniedem li telaq l-ewwel jimxi, mbagħad jiġġoggja, mbagħad jilgħab il-futbol u mbagħad spiċċa rebaħ il-World Cup. L-istess bħal pjanta. Tibda mix-xejn, dejjem tikber tikber tikber. Biżmien jiġu r-riżultati u mbagħad il-ballun ikun f'saqajna, la tkellimna fuq il-futbol Alfred, niddeċidu aħna nerġgħu x'immorru għal ħajja antika jew le. Imma jekk il-pedamenti jkun sod għax il-bidliet għamilthom bil-mod u għamilthom fit-tul ta' żmien, normalment dawk ir-riżultati jekk il-bambin irid inżommuhom. Grazzi ħafna Matteus Grasso min jagħmlu xi domanda partikolari għandu iċempel l-uffiċċju Kalamita 21820192.